Waqt id-diskussjoni dwar l-istereotipi u l-ugwaljanza mtella mill-Partit Laburista, Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela tkellmet dwar l-importanza tal-edukazzjoni biex tinkiseb l-ugwaljanza vera. Jiena nemmen li din irridu nagħmluha permezz tal-edukazzjoni, għaliex l-edukazzjoni tibqa' iċ-ċavetta importanti għall kisba tal-ugwaljanza. Billi nedukaw lin-nies illi l-mara hija daqs il-raġel, għalkemm aħna differenti, aħna uniċi, il-kol għandna kapaċitajiet differenti u l-kol nistgħu nagħtu kontribut lejn din is-soċjetà. Hija qalet li dan biss jista' jgħin fil-kisba ta' progress aċċelerat lejn l-ugwaljanza. Fost l-interventi li saru minn dawk preżenti kien hemm l-atleta Tanisha Thornton li ġabet numru ta' unuri għaliha personali imma anke fuq livell internazzjonali li tkellmet dwar il-mod li bih ċertu stereotipi fl-isport tal-weightlifting qegħdin jonqsu. Hemm kbrija aktar ngħid li illum il-ġurnata il-parteċipazzjoni ta' tfajli żgħar li tiġu għal-weightlifting hija enormi u it-tieni sodisfazzjon kbira għaliex mhux tal-lim xed tetukat dawk l-istereotipi imma anke tjelbuhom huma stess u qed jaħdmu dak li jixtiequ. Charmaine Manjon, Alexia Spiteri u Liliana Camilleri, il-kol ġejjin minn aspetti varji tal-ħajja, iffurmaw il-panel ta' din l-attività politika u kol qasmu wħud minn ħsibijietom fosthom dwar il-miżura ta' Child Care Chain. Nixtieq nagħmel ukoll premessa li ovvjament iċ-Child Care Centers illum il-ġurnata mhumiex assoċjati iktar mal-mara. Fil-bidu ovvjament kien hemm ħafna biex il-mara toħroġ taħdem. Illum evolvejna nara aktar anke parteċipazzjoni tal-missirijiet anke biex japplikaw eċċetera. Jiena hu pjaċir inkun madwar mejda, ħafna mid-drabi jkun hemm sitwazzjonijiet fejn kun forsi l-unika mara. Imma nħossni tajba u proud li bħal kull raġel ieħor madwar il-mejda nista' nagħti l-opinjoni tiegħi, x'naħseb jiena mingħajr ma nħossni inqas. Għandna biżżejjed edukazzjoni, għandna biżżejjed chances kif qed tgħid inti, għandna biżżejjed chances fil-postijiet ta' xogħol. Hemm iktar x'isir, ovvja li hemm iktar x'isir, però diġà għandna ħafna, jiġifieri importanti li aħna nagħmlu l-almu tagħna